Fil-Kalkara tħabbar l-ewwel ġnien f'pajjiżna li ser ikun ħieles mill-karbonju. Ġnien ir-Rnella li se jkun lest tas-sena d-dieħla se jgawdi minn investiment ta' miljun ewro u se jservi bħala post ta' rilassament mingħajr ma jħalli impatt negattiv ambjentali. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli spjegat li dan il-ġnien ser ikollu kunċetti innovattivi għal kollox. Fost oħrajn ser ikun mammar pannelli tax-xemx mal-art li minnhom ser jiġi ġenerat dawl għall-ġnien stess. Ser ikollu wkoll sistema ta' tisqija u qed issir ħidma fuq ġibjun. Dan il-proġett se jkun l-ewwel tat-tip tiegħu għaliex se jkun a carbon neutral garden fejn se jkollna numru ta' affarijiet innovattivi biex kemm jista' jkun naraw li ma nkunux qegħdin noħolqu tniġġis fl-arja tagħna. Għalina huwa importanti ħafna. Wara kollox għandna l-mira li niddekarbonizzaw l-ekonomija tagħna sas-sena 2050 u din tapplika wkoll għal spazji miftuħa bħal dawn. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Finanzi Karwana li rrimarka li jekk kif ninsabu ġimgħat il-bogħod mill-budget u minkejja l-effetti tal-pandemija, dan il-Gvern ser jassigura li jiġu allokati fondi biex jiġu investiti f'parks u ġonna. Rridu naraw li kif in-naħa t'isfel tal-pajjiż tikkontribwixxi b'mod ekonomiku, daqstant ieħor ukoll il-Gvern jalloka biżżejjed riżorsi ħalli nirriġeneraw il-madwar u nassiguraw li l-familji Maltin u għawċin ta' dawn in-naħat ukoll ikollhom fejn jirrikrejaw. Is-Sindku Kalkaris Wejna Kulina għamel enfasi fuq l-importanza li r-residenti ikollhom spazju miftuħ għal żvok. Hija parti mill-ħidma tagħna ta' kuljum illi aħna bħala Kunsill Lokali nagħtu spazji miftuħa lir-residenti tagħna. U għalhekk qegħdin naħdmu ma' entitajiet differenti, ma' ministeri differenti sabiex propju l-residenti tal-Kalkara jigwadanjaw minn dan.